Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbil, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema rik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbil, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema rik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott mhux tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbil, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbil, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbil, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka in-nisa, bil-frott tal-ġuf Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbil, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, bil-frott tal-ġuf Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbil, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna għalik ismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. Gloria Ġesu tiegħi għafrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Numru 3 minn fuq il-karti. It-tielet misteru, meta siedna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli, mill-Atti tal-Apostli. Meta wasal Għid il-50, huma kienu l-koll flimkien f'post wieħed. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal tarieħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. U derulhom il-sna qishom tan-nar li tqassmu u qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Imtlew il-koll bl-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bil-sna oħra, skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom li jitkellmu. Marija, il-mimlija bil-grazzja, fik l-Ispirtu nissel il-kelma meta jien tilqajt ir-rieda ta' Alla għalik. Oqgħod f'nofsna biex f'qalbna wkoll jgħammar bil-kotra l-Ispirtu Qaddis. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titient kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrilna dnubietna, ħanafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbil, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mit-tinbil, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek,
Imbirka inti fost in-nisa birek il-frott ta' ġifiek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, mill-grazzja mimlija, mill-mulej miegħek. Il-frott ta' ġifiek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qaddisa Marija. Slima għalik Marija. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, mulej miegħek. Ibarek inti fost in-nisa, ibarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Qaddisa Marija. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, mulej miegħek. Ibarek inti fost in-nisa, ibarek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Inti mbirka fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Inti mbirka fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlop għalina mit-tilbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al Missier, l-Libenu, l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, uri li inti omna għalik isma tal-btana, Ġesu twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Numru 4 fuq il-karti tal-kant. Ir-raba misteru, meta Sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Fl-ewwel ta' Novembru 1950, il-Papa Piju XII iddikjara li hi verità irrivelata lilna minn Alla li meta l-Verġni imqazza Marija għal ilha żmien tagħha f'din id-dinja, ġiet bil-qawwa ta' Alla imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Dini id-domna tal-Assunzjoni hija differenti mill-Ascensjoni, it-tluħ tal-mulej fis-sema, għax Ġesu tela bil-qawwa tiegħu stess. Fit-titular ta' dan is-santwarju għażiż, Marija hija meqjuma propju f'dan il-misteru tal-glorifikazzjoni tagħha li fih ġiet imsieħba għal dejjem glorjuża ma' bina fis-sema. Marija, Omm Alla u Omm tagħna, idħol għalina quddiem ibnek biex isaltnu l-paċi u l-ftehim kull fejn hemm il-ġilied. Missierna li inti fis-smewwiet
jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnija kien bil-kinti nisambirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbi, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnija kien bil-kinti nisambirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbi, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slema għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejnija kien bil-kinti fossenis imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbi, issa fissija tal-mewtana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejnija kien bil-kinti fossenis imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbi, issa fissija tal-mewt tana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnija kien bil-kinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbi, issa fissija tal-mewt tana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnija kien bil-kinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbi, issa fissija tal-mewt tana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnija kien bil-kinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbi, issa fissija tal-mewt tana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnija kien bil-kinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbi, issa fissija tal-mewt tana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnija il-birkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbi, issa fissija tal-mewt tana, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnija il-birkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla tlopalina mitimbi, issa fissija tal-mewt tana, ammen. Gloria l-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, uri li inti omna. Għalik jisma t-talb Tana Ġesu twilet għalina u rrid ikun iben bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Numru 5 fuq il-karti. Kantaw fl-imkien. Mill-art u Marija mtella fis-smawiet. Marija mtella.
Il-ħames misteru, meta Sidna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa u mollija fuq il-kori kollha tal-Anġli. Ġimgħa wara l-festa tat-tluħ tal-Verġni Mqazza Marija fis-sema fil-15 ta' Awwissu niċċelebraw il-post tagħha fost l-Anġli u l-Qaddisin bħala r-Reġina tas-sema u tal-art. Fil-11 ta' Ottubru 1954 il-Papa Piju XII bl-enċiklika tiegħu Aċċeli Reġina waqqaf il-festa tal-Verġni Mqazza Marija Reġina. Wara l-Konċilju Vatikani II, il-festa ġiet trasferita għat 22 ta' Awwissu nhar l-8 tat-tluħ tal-Verġni Marija fis-sema. Marija Sultana tas-sema u tal-art għati jiddaw lil kull min għandu xi seta' fideh biex jaħdem għal paċi u mħabba fost kulħadd. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slema rik Marija bil-grazzja minnija l-mulej miegħek il-birkajt il-faċilità l-birk il-frattak tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema rik Marija bil-grazzja minnija l-mulej miegħek il-birkajt il-faċilità l-birk il-frattak tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema rik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġufdijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema rik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġufdijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema rik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti il-frott ta' ġufdijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema rik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka il-frott ta' ġufdijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema rik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirka il-frott ta' ġufdijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema rik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirka il-frott ta' ġufdijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema rik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej tiegħek imbirka inti fost in-nisa imbirka il-frott ta' ġufdijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slema rik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirka il-frott ta' ġufdijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mit-timbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, uri l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, twilet għalina li tkun ben bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwaħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tan-nina tiegħek. Inqumu bil-wieqfa u nkantaw flimkien is-Salve Reġina.
skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smewit tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna minn kull deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirka inti fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Ummalla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mew tagħna ammen. Gloria al-Missir, il-liben l-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina. għall-erweħ tal-purgatorju, missirna li inti l-ismawit, tqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ti għalina ddaħħalniex tiġrib, iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirka inti fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Ummalla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mew tagħna ammen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Istriju fis-slim. Ammen. Verġni qabel it-twelit. Ummalla tlob għalina. Slima lik Marija bil-grazzja int mimlija l-mulejmijek, mbirka inti fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Ummalla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mew tagħna ammen. Verġni fit-twelit. Ummalla itlob għalina. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirka inti fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Ummalla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mew tagħna ammen. Verġni wara it-twelit. Ummalla tlob għalina. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, mbirka inti fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Ummalla tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mew tagħna ammen. L-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. L-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Gloria al-Missir, il-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Issa kif talabna l-Papa il-jum, speċjalment f'dan ix-xahar ta' Ottubru, se nitolbu l-litanija għal paċi. Let us pray to Jesus Christ that we may be set free from the chains of violence and war. Għal dawn l-ewwel invokazzjonijiet inwieġbu, deliver us. Jesus the Christ, by your cross and resurrection, Deliver us. by your non-violence and love, Deliver us. by your witness to truth, Deliver us. by your passion and death, Deliver us. by your victory over the grave, Deliver us. from the desire for power, Deliver us. from the conspiracy of silence, Deliver us. from the negation of life, Deliver us. from the worship of weapons, Deliver us. from the celebration of killing, Deliver us. from the slaughter of the innocent, Deliver us. from the extermination of the weak, Deliver us. Deliver us. from the nightmare of hunger, Deliver Deliver us. us. from the politics of terror, Deliver Deliver us. us. from a false peace, Deliver Deliver us. us. from relying on weapons, Deliver us. from the spiral of armament, Deliver us. from plundering the earth's resources, Deliver us. from the despair of this age, Deliver Deliver us. us. from global suicide. Deliver us. Issa nwieġbu, give us your peace. By the light of the gospel, Give us, Give us your peace. by the good news for the poor, Give Give us us your peace. by your healing and wounds, Give Give us us your peace. peace. by faith in your word, Give us your peace. by a hunger and thirst for justice, Give us your peace. by the coming of your reign, Give us your peace. by the outpouring of the Spirit, Give us your peace. by reconciliation of enemies, Give us your peace. by gentleness and non-violence, Give us your peace. by the truth that sets us free, Give us your peace. by prophecy and witness, Give us your peace. by persecution because of your name, Give us your peace. by the power of your love, Give us your peace. Inwieġbu, Lord, hear us. for peace in the world, Lord, Lord, hear hear us. us. for peace in our hearts, Lord, hear us. for peace in our families, Lord, hear us. for peace among nations, Lord, hear us. for peace in homes, Lord, hear us. for peace at work and in everyday life,
Lord, hear us. For peace in the minds and souls of all. Lord, hear us. For reconciliation among peoples. Lord, hear us. For an end to violence and hatred. Lord, hear us. For unity and mutual respect. Lord, hear us. For justice for the oppressed. Lord, hear us. For those who sincerely seek peace. Lord, hear us. For all leaders and rulers. Lord, hear us. In which Lamb of God have who mercy takes on away us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Grant us peace. Lord Jesus Christ, make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us sow love. Where there is injury, let us offer pardon. Where there is discord, let us build peace. O divine Lord, you taught us that those who work for peace are called the children of God. Help us to persist in establishing justice and truth as firm and lasting foundations of peace. Lord, you offer us peace as a gift and peace as a responsibility that must realize with your help. Give us the grace to reach for peace, to have attitudes of peace, that our word may be of peace, that our works may be works of peace. Then may we build the peace that we and our nations need. Amen. Nkantaw fl-imkien mal-kor numru 6. Bosco kellu devozzjoni speċjali lejn Marija Għajnuna tal-Insara li fdala fidejja il-kongregazzjoni Salezjana li fl-imħabba materna tagħha huwa rrid jafda l-missjoni ta' wliedu maż-żgħażagħ u tfal. Fi kliemu stess, iż-żminijiet li fihom qed ngħixu tant huma qibsin li għandna bżonn l-għajnuna tagħha biex inżommu sħiħ u nħarsu l-fidi nisranija. Wara li tlabna għal paċi fid-dinja, issa ir-rettur maġġuri tas-Salezjani, Dun Fabio Attard, se jagħmel talba ta' affidament tal-Kongregazzjoni Salezjani imxerda mad-dinja kollha lil Madonna ta' Pinu. Fit-tmiem li naqdu miegħu fit-tliet Ave Marijiet li l-Madonna minn dan il-post stess talbet li jingħad fġieħ 3 ijiem li ġisimha dan fil-qabar qabel ġiet imtella is-sema bir-ruħ u l-ġisem. O Verġni imbirka u Madonna ta' Pinu, Om ħelwa u mimlija ħnina, illum qudiemek f'isem Don Bosco u l-familja Salezjana kollha, nofri mill-ġdid li l-nifsi u l-kongregazzjoni kollha
taħt il-protezzjoni materna tiegħek. B'qalb ta' iben il-qani taħt il-man tiegħek. Inti li dejjem toħodna għan Ġesu u tgħidilna bil-ħlewwa xem fil-qlub ta' wliedek. Om tal-verb magħmul bniedem, nippreżentalek il-karba ta' din id-dinja miġruħa, dinja ċċana għal paċi u għal ġustizzja, imma li spiss hija vittma b'mibeda, vjolenza u biża'. Fil-qalb safja tiegħek nafdaw fi ħdanek lis-Salesjani tagħna fl-Ukrajina, Myanmar, South Sudan, Etjopja, Yemen, Palestina, Venezuela u f'kull pajjiż imkisser mill-gwerer u l-uġieħ. Om ħanina, kun qribhom, saħħaħ lil dawk li jżommu s-sinjal tat-tama fid-dlam. Ħaddan l-tfal li jħossuhom mitlufa. Kun dawl għal-rifuġjati tama għal dawk li spiċċaw bla saf u faraġ għal dawk li batu fi skiet. Illum b'mod speċjali impoġġu fidejk il-missjoni Salesjana f'dawn l-artijiet. Ħares kull Salesjan, kollaboratur u kollaboratriċi lajċi, żgħażagħ fil-periklu. Kun int li xxerret il-faraġ fejn ma fadalx tama. U itlob għalina biex jinfetħu toroq ġodda ta' rikonċiljazzjoni u paċi. Marija Omm il-Knisja u għajnuna tal-insara, ħares fuq il-familja Salesjana tagħna madwar id-dinja. Bit-tama u l-fiduċja ta' Don Bosco nikkonsagraw ruħna mill-ġdid lilek. Ħeġġiġilna l-qlub bl-imħabba għal Ġesu, għalli nħossu fina mill-ġdid dik il-ħeġġa missjonarja ta' Valdocco u mexxina lejn dawk fil-periferiji l-aktar żgħażagħ imwarbin u mitlufa. U Marija, reġina tal-vokazzjonijiet, induru lejk aħna u nitolbu għal aktar vokazzjonijiet ġodda, aktar reliġjużi Salesjani, irġiel u nisa li jħobbu lil Kristu fil-ġmiel tal-konsagrazzjoni. Nagħmluha din it-talba b'mod speċjali għal Malta, Għawdex u l-Ewropa kollha. U Madonna ta' Pinu, terraq magħna, jitlob magħna, mexxina. U meta s-saħħa tasal tiddajjef, fakkarna li inti dejjem ħdejna fi skiet imma b'saħħtek. U int dejjem twassalna lura għal qalb ibnek. Amen. Marija, għajnuna tal-insara, Madonna ta' Pinu, San Juan Bosco, slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Issa bħala għeluq ta' din it-talba tar-Rużarju għal paċi flimkien mar-Rettur Maġġur, flimkien mal-korsa inkantaw l-innu tas-sena Marjana. Sibuh ukoll fuq il-karti. Numru 7. Flimkien Ave Marija.
nitolbukom toqgħodu bil-qiegħda biex nisimgħu kelmtejn tal-aħħar mir-Rettur Maġġur qabel isiru xi preżentazzjonijiet u jtina l-barka tal-aħħar. L-ewwel kliem u l-uniċi kliem li Marija tlissen fil-Vanġelu ta' San Ġwan għamlu dak li jgħidilkom hu. Wara li jistess lil Ġesu qalklu m'għandhomx inbit. Il-Madonna ta' Pinu għalina il-Maltin u l-Awċin u għal-post fejn inħossuna mistennija mill-lom tagħna. U għal-post fejn inħossuna mhux biss mistennija imma wkoll mismuwa mill-lom tagħna. U għal-post fejn inħossuna akkumpanjati mill-lom tagħna. Nafu kemm mirakli isiru f'dan il-post, fis-skiet tal-qalb tagħna, fis-skiet tal-ħajja ta' kull waħda u ta' kull wieħed minna li nersqu hawn. Nixtieq għalhekk illum naqsam magħkom is-sinifikat ta' dak li għamilna. Ġejt hawn bħala r-Rettur Maġġur tas-Salesjani u għilt din il-gżira kif għamilt ħafna drabi fil-ħajja tiegħi meta kien hemm momenti importanti. Ġejt nara lill-ommi u sibta tistennini. Ġejt nara lill-ommi u sibta tkellimni. Ħriġt minn hawn u sibt lill-ommi takkumpanjani. Dan huwa l-messaġġ li nixtieq inħalli lilkom il-koll eżiskuti. Speċjalment il-ġenituri li għandhom din il-missjoni nobli tal-edukazzjoni ta' awlidhom. Lill-ulidkom uruhom minni Marija, mhux biss tkellmuhom fuq Marija. Lill-ulidkom għatuhom l-eżempju ta' ommijiet li tersqu lejn dik li qed tistennikom. Ta' ommijiet li tisimgħu lejn dik li tixtieq tkellimkom. Ta' ommijiet li tħossukom akkumpanjati minn dik li dejjem tħobbkom. Jara l-mulej eżisħuti li inna l-koll nisa u irġiel, miż-żewġin, ċelbi, saċerdoti, reliġjużi. Ikonna l-kuraġġ f'dinja li hija mmarkata minn nuqqas ta' tama illi ma nistħux u ma nibżawx nersqu lejn diklom li qed tistennina. Li jkollna l-intelligenza u l-kuraġġ li nisimgħu dak li qalet lill-qaddija għamlu dak li jgħidilkom hu. Għax f'din il-mixja u f'din l-esperjenza fl-eqqel mument tal-passjoni Ġesu lilna jgħidilna kif qal lil Ġwanni. Wara li l-omm qalilha mara hawn hu ibnek, lil Ġwanni qallu hawn hi ommok. Nitolbu l-Madonna tatina l-kuraġġ li llum nagħtu xhieda ta' vera wlied ħalli ngħixu ħajja ta' fidi sabiħa, ġenwina li julidna qegħdin jistennew minn għandna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Għal dejjem ikun infaħħar. Issa se jsiru 3 preżentazzjonijiet fit-tmiem din iċ-ċelebrazzjoni qabel xejn ir-Rettur tas-Santwarju Nazzjonali ta' Pinu, Monsignor Carmelo Refalo, fisem is-Santwarju lir-Rettur Maġġur. Aziz Rettur Maġġuri tas-Salesjani, ħabib, Dun Fabio, kemm qedtilna kliem għażiż. Dak li qedtilna issa huwa wisq prezzjuż. Ġej tant ommi, tkellimt m'ommi.
U wara l-ħreġ sibtem barra ta' kumpanjani. X'messaġġ qawwi li jorbot din il-ġurnata sabiħa. Kull darba indunajna kemm hemm f'qalbek dak li kellu f'qalbu Don Bosco. It-tfal u iż-żgħażagħ. Għandek lilhom ikollok kollox. L-ispirtu ta' Don Bosco ħassejnieh illum, partikolarment fik, u dan huwa awgurju li llum li ġejt f'dan is-santwarju biex il-protezzjoni tal-Madonna tkun miegħek f'din missjoni għażiża imma xejn faċli. Aħna ċerti li il-mulej afdalek din il-missjoni u se jgħinek biex tkun tista' twettaqha. Kuraġġ, aħna se nitolbu għalik. Lil Dun Fabio se nofrulu żewġ kotba. Wieħed li ġie pubblikat dal-aħħar. Il-messaġġ ta' Pinu għat-tfal għaċkejknin biex jasal propju l-messaġġ li didet wassal il-Madonna. U l-ieħor ippubblikat anke bl-għajnuna tas-Salesjan Father Charles Cini. Se ssir ukoll preżentazzjoni oħra f'isem l-Iskola Laura Vikuna mill-kap tal-iskola Miss Cheryl Greb. Grazzi ħafna. Unura għalina l-ewwel darba huwa bħala skola niltaqgħu mal-11 suċċessur ta' Don Bosco. Ftit aħna nżommu bdejjem f'qalbna u nitolbu għalik kuljum kemm aħna u kemm it-tfal tal-iskola. U għandna xi ħaġa żgħira biex inti tibqa' tiftakar fina u aħna ħaniftakru fik. Ritratt tal-iskola kollha waqt il-festa ta' Marija Għajnuna tal-Insara. L-aħħar preżentazzjoni li se ssir hija mir-Rettur Maġġur innifsu l-Kongregazzjoni Salesjana lis-Santwarju ta' Pinu. Nixtieq fissem il-Kongregazzjoni u fissem is-Salesjani f'Malta nippreżenta rikordju lil Monsignor Carm Refalo, Rettur tas-Santwarju Nazzjonali ta' Pinu, biex tibqa' tifkira tal-imħabba tagħna lejn Marija, tifkira ta' din il-miġja tagħna hawnhekk u tifkira li tkompli turi x-xewqa tagħna li nkomplu nimxu, niltaqgħu, nisimgħu u nħalluna niġu immexxija mill-Om tagħna il-Madonna ta' Pinu. Grazzi. Qabel ma Dun Fabio se jagħtina l-barka tal-aħħar tiegħu nixtieq nagħmilkom avviż jekk joġobkom peress li jissaw qudiesa dritt wara fil-5 u hekk kemm jista' jkun mingħajr storbju wara l-aħħar innu nħeġġukom biex toħorġu barra, imma tistennew lil Dun Fabio sabiex wara li jidħol jiffirma l-ktieb tal-viżitaturi jieħu ritratt flimkien mal-iskola kollha, l-ġenituri l-għalliema dak kollha hawnhekk preżenti. Però fadal preżentazzjoni oħra, skużawni. L-aħħar rigal nixtieq nistieden lis-sorrijiet Salesjani u lill-management tal-iskola
biex ngħaddilhom dan ir-rigal rikordju minn naħa tagħna bħala kongregazzjoni bħala Salezjani. Sarijiet u headmistress Tegeħ. Alright, biex jibqa' rikordju fl-iskola, okay? Ta' sew, hej. Aha, rigal sħiħ ta' Sister Antoinette u Sister Stella. Tew. Bil-qalb kollha. Bil-qalb kollha. Grazzi Sister, thank you very much. Ecco, il Madonna ta' Pino. Thank you very much. Thank you. Grazie ħafna laħu. Il-kaffinali. Iva, thank you. Okay. Nagħtu l-barka tal-aħħar laħwa. Senna, Le. Ritrattu tal-aħħar. Ewa. Okay. Right, ritratt. Ħad neħdiġa, prosit. Mela għanna rigal xkejken lil Francesco Pio u lil Dorien, nixtiequ nitlobkom tiġu hawnhekk, please. Dorien u Francesco Pio, ejjew la jieħdu ritratti. Francesco Pio. it-talb u l-preparazzjoni kien kollu minn naħa tagħhom, grazzi ħafna tax-xogħol li għamiltu. Thank you. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nkantaw flimkien u li tawdex numru 8 fuq il-karti. Kantaw flimkien. O Don Bosco Missier tana wartu ġili friċlek edulek Full-artali riduk mana min ġossema wisabiha lulitijek etitena bħala bal-smur ġbil tal-fwiha inti tridna ġewa il-ġenna Lil dil-gżira tagħna ħarisa mitlu Elu Don Bosco mitfal wis maħbub Lil dil-gżira tagħna ħarisa mitlu Elu Don Bosco mitfal wis maħbub. Ġentilment nitolbukom sabiex tieħdu magħkom il-karta bħala tifkira u s-santi u toħorġu bil-mod mill-Knisja sabiex ikunu jistgħu jitlu il-persuni li ser jisimgħu il-qudiem.